u għax pajjiż sod. Quddiem budget li ħaseb għal żidiet lil pensjonanti fiċ-Children's Allowance, fiċ-ċek ta' refużjoni tat-taxxa lil 250,000 ħaddiem u fotja ta' 10,000 euro lil first time buyers, Bernard Gregg kompla jsostni li d-dokument ta' qabel il-budget tiegħu biss tajjeb. Sodisfatt bil-pre-budget document tal-Partit Nazzjonalista? Għandna pre-budget document illi jagħti viżjoni lil pajjiż. Mistoqsi dwar il-fatt li l-medja sejħet id-dokument ta' qabel il-budget li preżenta il-Partit Nazzjonalista bħala mess, ġifieri mimli taħwit u żbalji, Bernard Gregg qal li kull ma kien hemm kienu spelling mistakes. Pre-budget document. Media indipendenti sejħetlu imbarazzanti. Liba media indipendenti, gazzetta waħda kien hemm referew għall-iżbalji fl-spelling. Il-Gazzetta Malta Today kienet innutat l-użu ta' lingwaġġ infantili li hu inkorrenti f'dokument li hu mimli żbalji minn spelling mistakes għal sentenzi ħżiena, innutat anka repetizzjonijiet għalet ukoll li hemm eżempji li jħallu dubju kbar x'kellu f'moħħu il-Partit Nazzjonalista. Iżda l-kritika ma wafqitx mal-iżbalji tal-ortografija. Fost l-oħrajn, il-Malta Today osservat li l-Partit Nazzjonalista qabad u tefa fid-dokument proposti ta' sħab soċjali b'mod li ma jinftehimx jekk il-partit jemminx fihom jew inkella tefaħħomx hemm biex sempliċiment jimla l-paġni. Dan u eku tal-kampanja elettorali li għaddiet meta il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista kien mimli proposti doppji. Iżda għal Bernard Gregg, id-dokument li ressaqu għal-budget kien iffukat. Il-pre-budget document għana u affukat